Daħlu. Mela dan il-post li tilkom bih ħaltarxin. Kemmu ħelux? Ċajtu xħelu. Għal-post qed jgħidlek mhux għalik knittina. Post. Issa dan kif diġà tilkom u kif qed taraw jiġi hekk kif inhu finish. Ġifieri bid-dawl, ilma, ġibsum. Ġiel insum, imma nħobb inħalli għal-nar ta' ġimgħa hekk drajt. Ġibsum qal. Ġibsum x'ikun? Mela ħanfehmek. Il-post kif ikun lest, il-ħajt jinkesa bil-ġibs u mbagħad tingħata żeba. Żewġ passati. Jien għanti għomlu ġiex passati. Anke 10 meta jrejt il-da. Mela, għawek għandkom il-main bedroom bl-suite. Smajtu? Għalli sweet. Smajt. Għalli jaw, sweet. Messu jisti. Nitti. Walla ħares ikun jaf ġawiti għaj għax joqtlu. Skemmu għajjur għalija. Marri 5 taqla 5. Jek tara li qed jitnittemmijak, dawru għal fuq it-tinkwetax. Għadkom ukoll gallerja spazzjuża żgħira. Għala daqsix fiha. Min jaf daqsix fiha. Gallerija. Allura, oġobkom, il-presta dan kollu 235. 235 worth it. Ħallikom titkellmu ftit waħedkom. Ġobni, mela bħali vera nixtiequ ħanajdlek noħdu. Zoħbet tal-appartament tajt. Mela daqs kemm ġobni. La, jena l-ġent, għajt. Imma xħanabil nixtiequ daqs kemm rejtu li joġobni l-appartament. Taġġel xej, nkallu ma jkunix xasnoqdu ma' l-ġent. Ela ħanajdlek jien. Boj, isma, boj. Yes! Allura, ħatiħduh? Ġobni jien. Ifimni li noġobna ħafna. Imma unnek viċin il-bahar xinu din adrawħ il-bahar. Ifmuni, senjuri, għawek ħaltarxin din, ġifiri bahar mawx. Użżid il-kola! Kif jista' jkun hemm il-bahar? Iktar ma tħobbu l-bahar di! Tinkwitaw xej. Jekk tridu ximkien ħdej il-bahar, nista' naqdikom xorta waħda. Għandi ximkien mhux il-bot minnaw, marsa xlok, u nista' noħodkom. X'taħseb indewwarkom ximkien ieħor? Dawwarni mela, dawwarni lem, dawwarni sabbatni, kessaħni, farraġni għamel inti fqani. Mhux hekk? Jiena fittax il-proprjetà u dibuħħa biex